jidunie jidu li il-Marsa maddiċ palma kienet. L-Unjens tal-Pulizija qed jitolbu aktar rizorsi. Residenti tal-Marsa jinsabu mħasba. L-istess fil-Ħamrun fejn hemm sfidi simili marbuta ma' kriminalità u sigurtà fit-toroq, speċjalment wara żewġ każi korroħ ta' abbużi sesswali fuq anzjani wieħed minnhom quddiem l-assa tal-Ħamrun. Imbagħad, ftit tal-jiem wara, id-delitt li seħħ fil-Marsa. Proprju hawnhekk fejn qiegħed illum nhar il-Ħadd raġel spiċċa dabbar erba' daqqiet ta' sikkina mingħand raġel ieħor b'dan iż-żagħżugħ ta' 28 sena jispiċċa jitressaq. Il-qorti bil-Pulizija qed tinvestiga il-każ. Iżda ċertament dan ma kienx l-unika qatt illi qed ibbeżża lill-Marsin b'diversi serqiet u anke aggressjonijiet. Tfal ma jistgħux jinżlu l-bandli għax kulħadd jibża li jiġri xi ħaġa. Mill-ħażina għallar qegħdin. Filgħaxijiet toħorġu hawnhekk. Jiena ngħid għalihom isħol il-ġewwa. Imma wissa konna mpoġġu bil-ega, per eżempju fis-sajf. Hawnhekk ikun akkoppat minnhom il-biċċa kbir, anzi naqsu ħafna sa. Diżastru ġejna, diżastru, qatt xi darba konnek. Evidenti illi l-każi ta' kriminalità, ġlied u abbuż ta' droga mhumiex iżolati u dawn kif qalulna residenti Marsin qed iseħħu fil-qalba tal-lokalità litteralment wara l-bibien tagħhom. U dim dan kollu l-Pulizija jagħmlu li jistgħu biex iżommu s-sigurtà bl-unjens li jirrappreżentawhom jitolbu aktar riżorsi umani u staff biex iżomm l-għażes għaddejn. Intant, is-sindku tal-Marsa Josef Azzopardi stqar fuq il-medja soċjali li għad hemm bżonn illi r-residenti Marsin ikunu protetti aħjar u bżonn ta' qassa illi tkun miftuħa l-ħin kollu. Aħna xtaqna nkellmu direttament lis-sindku iżda sa tard it-tlieta wara nofsinhar kien għadu maqbut b'impenji personali.